Fl-2015, eżattament fit-13 ta' frar, Malta talaq mit-sena mill-bidu tal-avjazzjoni f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit-Lewis taħars għalejn is-suċċessi miksuba s'issa minn pajjiżna f'dan is-settur, kif ukoll semma l-ħidma li qed issir biex tkun promossa iktar attività wiesa' relatata mal-industrija tal-avjazzjoni. Dan biex pajjiżna ikun minn ta' quddiem ukoll fir-riċerka. Semma kif qed issir reviżjoni tal-att li jirregola r-reġistrazzjoni tal-ajruplani biex pajjiżna jibqa' attrajenti u relevanti biex bekk jiġbed leh iktar servizzi fl-avjazzjoni. Zammit-Lewis saħaq li l-viżjoni tal-gvern fis-settur tal-avjazzjoni hija l-ħolqien ta' Aviation Cluster biex ikun sfruttat il-potenzjal kollu tas-settur. Hija li mhux inħarsu biss li jiġu l-ajruplani jkunu reġistrati f'pajjiżna, però nħarsu lej attivitajiet oħra madwar reġistrazzjoni, back office operations, aircraft registration, aircraft leasing, is-settur tal-manutenzjoni tal-ajruplani li jdu diġà b'saħħtu, però rridu nibqgħu nsaħħu. Dan ifisser ukoll aktar jobs ta' kwalità u iktar dħul lej pajjiżna li jibbenefika minnu kulħadd. Feluq il-mitsena tal-avjazzjoni f'pajjiżna tħabbar li għal dan l-anniversarju importanti sejġu organizzati numru ta' attivitajiet. Fil-pjan sissa hemm li flaxxa ta' frar se tittella Open Day għall-familja kollha f'diversi kumpaniji ewlenin tal-avjazzjoni. Imbagħad fit-12 ta' frar se ssir ċerimonja li fiha se jkunu rikonoxxuti persuni li taw sehem importanti fl-avjazzjoni Maltija. Dan b'nominazzjonijiet li jagħlqu fl-aħħar ta' Jannar. Għal 15 ta' Jannar hemm pjanati flypasts minn diversi ajruplani ta' kumpaniji Maltin u possibilment il-Forzi Armati ta' Malta. U studenti ta' sekondarja u post-sekondarja se jkollhom l-opportunità jieħdu sehem f'kompetizzjoni tal-arti marbuta mat-tema tal-mitsena tal-avjazzjoni f'Malta. Dawn uħud biss mill-attivitajiet pjanati għal matul is-sena kollha, attivitajiet li d-dettalji tagħhom se jingħataw iktar il-quddiem.